Nilqakom għal podcast ieħor Conspiracy Theory u llum nixtieq niddiskuti ftit l-ikel illi nieklu. Forsi dal-aħħar qed tinnutaw illi jkun hemm ta' spiss il-kelma GMO, Genetically Modified Organism. Ħankunu nafu d-differenza bej NGO u NGT, però ħanħalli l-espert illi għandi llum illi huwa xjentist ukoll u studja l-agrikoltura. Qed nitkellem fuq Arnold Sciberras illi nafu snin issa il-passjoni tiegħu hija ix-xjenza, l-insetti, anke l-agrikoltura li inti studjajt tant u hekk illi jagħmel ħafna affarijiet illi senza interessi ġas biex jgħallem il-pubbliku u għażil dan is-suġġett għax naħseb illi l-ikel huwa l-iktar ħaġa bażika u li mingħajrha ma nistgħux ngħaddu u hija dik il-ħaġa li tagħmilna. U forsi nidħlu naqra iktar tard ukoll fuq ix-xemx kemm importanti ix-xemx għall-prodotti tagħna, għall-ikel tagħna u anke għalina bħala bnedmin. Arnold, grazzi tal-li ġejt. Kif int? Grazzi Selina, maħruq biex jemx. Għax kont ma xaħat niflimni għal ġematej sħaħ, elaw nitbaska ġaxxemx. Ekku. Mela Arnold, illum ħa niddiskutu ftit l-ikel u il-GMO u l-NGT, u x'differenza hemm bejniethom? Ejja għejdli ftit xi jfissru l-ewwel. Sawa. Mela, biex nagħmilha ċara agronomista minix. Għaw ħafna nies aħjar minni f'da suġġett, però ovvju għandi mħabba kbira l-agrikoltura x'għamilthom minn nistudjaha akademiku anke bħala passjoni, u sintendi jekk ma jinteressak x'tiekol, tifhem? U mhux jetaw jien biex niġġudika bl-ebda mod estremist, anzi pjuttost xi kultant bħal kif jgħidu med scientist daw l-affarijiet niġġennan għalihom. Għax hija meravilja fejn wasal il-bniedem u kif kapaċi jeqret lilu nnifsu l-bniedem. Mela, GMOs biex nispjegaw għall-pubbliku tem barra li forsi hija li huma kliem ġdid. Genetically Modified Organism biex nagħmilha ħanitkellem mod sempliċi, ġifieri biex ma jaħsbux li huwa daqshekk sempli l-oġġett. Però inti immaġinak tgħix post kiesaħ bħall-Antartika u titrabbi it-tadam li mhux ħajnexxielek b'mod naturali. Genetically Modified Organism kapaċi jaqbdu ċellola ġin ta' ħuta li tgħix fl-Artik. Jagħmluha ġod tadama u dit tadama tiġi resistenti għal kesħa. Ma hemmhekk huwa Genetically Modified Organism. Li pjuttost hija fix-xjenza trend antika issa, għax ilha ssir. L-NGT jew iktar jiena ħobb immur li qed jagħmlu sada li jgħidulu il-capitals qasi crisp. Hija mhux twistis ta' crisp ġbir. Hija li literalment inti taqbad il-genes li huma available fid-dinja u tibni organizmu ġdid kompletament. Ovvja ħadd mit-tiġieġa, mill-baqra, mill-ħaxixa, minn xi trid. Organizmu li diġà jeżisti u qed toħolqu inti jew xi ħaġa li kompletament tista' ma tkunx qatt teżisti. Building blocks of life. Ġifieri tista' tkun frotta jew ħaxixa li s'issa għadna qatt ma rajna. Żgur. Ġifieri sempliċi ħafna, ġifieri literalment isek qed tgħid it-tadama li semmejt qabel GMO isek għandek kelli dar u bnejt flet fuqha. L-oħra hija waqqajt u bil-bricks ġebel u li rrid noħloq bnejt oġġett ġdid. Literalment ġdid għan-natura għal kollox. Sewa? Issa, allura nismillah ħajdulek artifiċjali ħażin neħi. Sewa? Però rridu nżommu ċara biex nagħmlu ċara li l-bniedem mill-ġurnata li ma baqax jgħix fl-erjen u mill-ewwel daħal f'ċivilizzazzjoni awtomatikament qabad jagħmel l-affarijiet artifiċjali. In-natural selection ma jafx hija li jiena nażel mara, ġilet ma dak ir-raġel mir-rabaħ, spiċċa ma dil-mara u għamilna l-frieħ insomma. L-artificial selection hija li s-selezzjoni ssir mill-bniedem, mela l-bniedem qabel kien hunter joħroġ biex jaqbad iċ-ċerva jew x'inhi kiela qabada qatilha u kiela. Il-moment li beda diġà jsaħħana u jsajjara diġà hemm modifikazzjoni fiċ-ċelluli, sewa, kif nafu ċertu affarijiet maħruqin mhumiex tajbin. U anke s-sistema diġestiva tagħna nbidlet għal dat tip ta' ħajja llum ma niklux affarijiet nejjin kważi. Tadatta. Adattajna b'ġenerazzjoni għall-oħra. Meta l-bniedem beda pereżempju kellu għalqa qudiemu b'100 pjanta, naddafhom, ramihom u bħawwel pereżempju l-qamħ biss u dejjem jażel l-aqwa qamħa u dejjem jieħu l-friħ minnha mhux ħalli l-qamħ jitħallat naturali, awtomatikament beda jsir artificial habitat, artificial selection u da. U llum il-ġurnata
jekk naqtaw l-NGOs, sorry, mhux l-NGOs, il-GMOs u l-NGTs u xorta kulħadd qed jiekol affarijiet artifiċjali, fis-sens li t-tiġiġa qed tiklu llum, anke tkun free range it-tiġiġa xi, diġiet artificially selected xi darba. Sawa? Mela bdik biex nagħmlu ċara kemm il-bniedem diġà fid-dinja artifiċjali. Issa, biex inkomplu sejn, l-iktar ħaġa artifiċjali li hawn bħalissa hija l-overpopulation. Jiġifieri diġà qegħdin 9 biljuni u dejjem li 9 biljuni naħseb qegħdin iktar u dejjem sejrin għall-ar. Lid-dinja ma tiflaħx għalina. Mill-inti biex issostni popolazzjoni daqshekk kbira u artifiċjali ħatibqa' tiġi artifiċjali, awtomatikament tagħmel mezzi artifiċjali ta' kif issostnija. Qabel konna ngħixu ġar, illum il-ġurnata m'hawnx biżżejjed erin fid-dinja biex jgħixu n-nies, mela qas djar, illum ċok blokka appartamenti artifiċjali u kull ħaġa tagħmel artifiċjali u tmur kontra n-natura qed toħloq konsegwenzi. Air pollution, stress, noise pollution, tindurna li kif toħroġ tmur naqaħdej is-siġar tibda tistriħu għafi għax inti qed terġa' tiġi konnektjat man-natura. Il-mument li inti qed tgħix ġa city tħoss dak l-istress ta' li qiegħed post artifiċjali. Għax il-bniedem mhux maħluq biex jgħix ġo. Eżatt, imma modifikajnieh. U modifikajna kollox, ma ħallejna xejn. Anka kif tiddistressja ruħek bil-drogi, bil-xorb, l-alkohol, bil-sigaretti. Huma mezzi li qed issarħ il-ġisem dak il-ħin imma mhix long term budget. Ħanibda nagħmilha tal-avukata tax-xitan. Ir-ranġa. Din il-modifikazzjoni biex nakkomodaw il-popolazzjoni hija ta' ġid jew in the long run hija ta' ħsara l-bniedem. Għax jekk aħna orrajt ngħixu fid-djar sbieħ imma il-bot minn natura, ir-reperkussjoni qed naraw. Jiġifieri din l-artificial selection in the long run ħatarra l-bniedem? Mela, GMO se nitkellmu? Għal kollox, u kull fejn il-bniedem. Bisna wieħed il-lebmit. Dak kont ħaniġi għalih. Li qed insaqsik għaliex il-bniedem minn dejjem kien jipprova jesperimenta man-natura u jiena nemmen, inti taf nisew, Arnold, jiena nemmen illi jew tgħin in-natura bix-xjenza. Dik għalija it's a one thing. Jew inkella li ħadd immodifika kompletament xi ħaġa, jien personali naħseb li tħalli reperkussjonijiet. Jien naqbel miegħek, però ma nistax ngħidlek iwa għax ma nafux. Ħanejdlek għala, aqbad is-sigaretti. Is-sigaretti fil-1920s kienet fashion. U mbagħad bdew jindunaw xi ħsara qed isir. Sewwa? Anzi di eżempju vak. Aqbad il-vaping. Il-vaping 10 snin ilu bdejna ngħidu għax da aħjar mis-sigaret. Issa qed joħorġu reperkussjonijiet. Sewwa? Tal-genetically modified u l-affarijiet l-oħra ma tistax tgħid għalissa. Għax għadna kmieni. Imma l-istess argument tista' tittamlu. Probabbli. Meta xjentist jgħidlek ara għal ġid tal-bniedem għax qegħdin overpopulated u jaħassra ma jinqatlux tant baqar, inti l-ewwel semmejt il-lebmit. Ejja nagħmlu il-laħam magħmul ġol laboratorju ukoll ma tistax tgħid x'ħajsarraf da. Ħanilek le ma tistax tgħid x'ħajsarraf, però kieku l-bniedem qatt ma sperimenta jista' jkun hemm affarijiet li ma jagħmluna l-ebda effett. Bla dubju, per eżempju, jiena nemmen. Imma, again, għaw tiġi differenza bej xjenza u xjemmen individu. Jien nemmen li jekk li l-tini ħassa, karotta u ta' dama u nikolom separatament, jew nikolom ġo ħobza, iħilu ħobz, da l-istess. Ma ħatamiex differenza. U genetically modified nemmen li oġġett mamul minn organizmi ta' dinja, allura nikol ħassa ta' dama u ħuta flimkien u nikolom separatament, nemmen li ma tagħmilx differenza. Però meta qed tagħmel gene editing u li qed tibneħ mill-ġdid, il-ġisem bħalma llum għandna dawn l-allerġiji kontra il-ġobnijiet li huwa artifiċjali, il-ġobhom magħmul min-nies. Mill-ħobs, mill-ħmira, jista' jkun jiġri l-istess effett li għadna ma nafux. Il-ħobs nafux inna mijiet ta' snin nikluħ. Sawa, u tara minn pajjiż għal ieħor fejn kien ma ġara xejn u ġa pajjiżna l-ewwel għandna allerġiji u affarijiet għax nużaw l-imbarazz tal-imbarazz. Eżatt, proset. Sawa, ġifieri ingredjenti inferjuri. Xekk hija differenzi li tiekol pizza ta' kwalità Napli u pizza ma nsemmix l-imdetta. Mamura minn low grade. The lowest of the lowest biex ikun hemm iktar Lieħ. Lieħ.
Sawa? Issa, xem tajb fihom dal-affarijiet. Pers li mhix sostenibbli, l-agrikoltura li għandna preżenti bħalissa, mhux qed nitlu għal-moħqija tal-annimali bħalissa, l-agrikoltura li għandna preżenti bħalissa għasima għada sostenibbli. Inti tarax aħna l-Ewropej li ngħixu għandna tiġiġ ġal battery farms għaddejjin minn agonija kbira, 12 sija, id-dawl 24 sija 24, daw ma jorqdu qatt. Dejjem bil-bozza biex ibidu dik il-bajda ekstra biex inġallu għad biex bajditu nofs kull jum. Sawa? Jiexu ġagaġġi daqsek ma jċalqux, immorru minn saqajhom, jitterrew l-agonija li jiexu u kol miex bizzejiet biex is-sostni popolazzjoni li għanna. All right, noqogħdu nitkellmu bil-free range, imma free range x'inhu huwa market żgħir biex nikkontentaw dawk l-erba' hippies. Għax mhux possibbli. U minnu lest li ħallas l-organic, għax inti meta ħażhom erba' tiġi ġġal, għambat ħatiġik tiswa flus il-bajda tagħhom, imma huwa minorelli. Inti m'intix qed tara il-maġġoranza tal-poplu. Ħafna drabi xirbaħ bħala prodott, mhux l-irħas jew li huwa l-iktar soffiċjenti. Għalhekk pereżempju aħna kellna ħafna grocers hawn Malta u daw issa nqatlu bil-mega grocers għax ma jistgħux jikkompetu. Sewa? U l-agrikoltura hija l-istess. Ġejjin fi stat li ma issa qed ngħidu agrikoltura Ewropea. Li sa ċertu punt għandha ċertu limitu ta' ħsara. Mela jekk immorru lejn l-Amerika, South America, il-pulmun tad-dinja, qed neqirdu mill-Amazon kwantità kbira ta' foresti kuljum biex nagħmlu make way għal-baqar biex jieklu darba fuq dik l-art u narġgħu nikinsu, qed neqirdu speċi iktar mill qegħdin niddiskrivu. Jiġri dik hija tarġa' u l-palm oil, artijiet kbar biodiversità neqirduhom biex nagħmlu pjanta waħda biex nagħmlu il-palm oil minna. Jiġri dak huwa l-mass. Li mhuwiex daqshekk ta' benefiċċju. Ħażin, dak huwa l-mass destruction. Sewa? Mela jekk il-palm oil, ħanati eżempju, rridu l-palm oil, ma nistgħux ngħixu mingħajr il-palm oil aħna fistati fuq. Imma minflok neqirdu miljun ettaru fil-sena, għandna fabbrika tipproduċi artifiċjali. Sewa? Il-bniedem xorta għadu jsofri u meqrut. Imma ma komplix nagħmlu l-istess impatt tad-dinja. Artifiċjali, konna artifiċjali bqajna. Meqed jitkellem fuq il-moħqija tal-annimali, għaw ħafna nies li miskina l-baqra, miskin dak l-oġo, imma bat ma jagħmilx konnessjoni li biex għandi steak qudiemi kelli nħanxar dik il-baqra. U ħafnek. It-tfal tiegħi l-ewwel darba ma jidux jew tiġi tanqadel, imma mhux qed jagħmluhom plus one li jħobbu chicken nuggets li ġejja mit-tiġieġa. Biex u minni fl-agrikoltura hemm ħafna moħqija m'hemm bżonn noqgħod impaċċwa xwejn jekk taraw id-dokumentarji mingħajr ma trid. U avvanzaw imma xorta annimali qed jgħaddi minn kalvarju biex toqtlu. Sewa? U llum noqtluh jumejn, mhux noqtluh jumejn għax miskina l-baqra, għax nafu li jekk nittorturaw il-baqra biex noqtluha, ħatħallilna ħafna adrenaline fid-dem, ħatamil. U l-laħa mhux ħajkun mhux ħajtajjeb. Allura nippruvaw. Għall-egoizmu. Għall-egoizmu, eżatt. Ġifieri qed nitkellmu taqta' nifsek tisma'hom dal-affarijiet. Sewa? Kun tixtieq tgħidina minn għada, niġi vegana. Jista' jkun, għax hekk bniedem vera Jadatta. Però xorta, ma nista' mela jekk neħħu l-annimali kollha u neħħu dak it-terturi, xorta m'għandniex biżżejjed għaliqi biex niklu ħaxix biss. Ġifieri raġajna. Ġifieri naqta' minn hawn u waħlu hemm. Allura, again, morna għall-artifiċjali. Issa, sakemm l-artifiċjali fajnejja jien nara, ma jkunx propaganda ta' flus, aġenda politika u hekk għax imbagħad hemmhekk irbaħt l-argument mill-ewwel. Imma dik dejjem hemm. Ejwa. Ġifieri jiena għajt li għandek tajt, imbagħad neutrali, inti taf ma jixtrina ħadd. Le. Ngħidu inti qed tagħmilhom. Jien qed nagħmel. Eżatt. Sakemm nipproduċi l-istess ħaġa jew simili ħafna ta' xi ħaġa artifiċjali hemm li hija tradizzjonali, konvenzjonali, għax aħna tinsix kemm nimmarketjaw l-agrikoltura bħala xi ħaġa sabiħa lil bidwi qiegħda barra touch with nature. Insomma, sakemm nipproduċija din l-istess ħaġa tal-insetti. Inti taf kemm imbuttajt fuq l-insetti hemm kulħadd li jaqqu miġnu. Sewa? Jien kont ngħid u għadni ngħid irrilu li jaqtawlek qalbek li jekk inti trid kilo proteina minn baqra irridu ettaru art. U jien kilo proteina mill-insetti kapaċi nagħmilha minn kaxxa daqshekk.
Sewa, waħda tid 17 kilo ħaxix tullenna ta' ilma qed nivvinta biex ma jikotawniex. Minn hemm barra u l-insetti jekk intihom 2 kilos nuħħala u litru ilma etuni kilo proteina. Diġà jeżisti dan Diġà jeżisti. fil-protein shakes tal-gym. Trident tested għax inti taf biex qed nagħmel Żgur. reklam, jiġifieri trident tested vera. U għaw Malta min joqgħod jgħid jaq fitxu ġal-ingredienti għax min huwa bodybuilder hemm barra. Qed joħodhom u ma Qed jaf. joħodhom mill-grillijiet li jrabbu tal-Italja. Imma l-importanti li jsiru barra il-Malti qatmu biżejjed, imma insomma. Jiġifieri u kulħadd jaq, jiġifieri għax il-moħħ magħluq. Sewa, il-babbux tgħidulu jaq. Tafu xi ġor kemm iġor parasit il-babbux. Jiġifieri imma għax naqgħu taħt tradizzjoni. U żwiemel li niklu għal Malta kollha nġettati għax iż-żwiemel li insajru għal Malta żommu ġa magħhom mhumiex imrobbejn għal laħam bħal baqra. Huma tat-tiġri. Huma sekondarji tat-tiġrija minn jaxbalaw m'għadhomx l-ewwel inħobbuhom għax rabu l-medalja waġġaw naqasa għajhom u ma nispazju għalihom. Naf again hemm ħafna nies hemm barra li qed jagħmlu rehoming u qegħdin jesportawhom barra jsibuhom imma dawn huma a fraction of good compared to Ekku. whatever. Issa. Mela dak kollu. Mela, jien nemmen sakemm l-affarijiet artifiċjali saru biħsib biżejjed li jimmimikjaw in-naturali u saru b'tali mod li hemm loġika warahom, mela hemmhekk iva naqbel miegħu. Naqbel miegħu li nittestjawh u nipprovawh. Il-lab meat li huwa kbir fuqu, sewa, il-lab meat jiena nemmen personalment li hu tjeb huwa aħjar biologikalment mill-laħam normali. Għalfej. Biex tifhem kif isir il-lab meat isir hekk. L-hawnhekk hija industrija ta' biljuni. Inti bħalissa qed tiekol tiġieġ minn kull naħa tad-dinja kif jiġi. U tiġi ġa inferjuri mill-oħra u da. Il-lab meat isir hekk, peress li hemm il-biljuni involuti. L-aqwa tiġi ġelaw fid-dinja li sibna. U l-aqwa ċellola tal-aqwa tiġi ġelaw fid-dinja tiġi meħuda u multiplikata. Sewa, mela diġà frankajt il-moħqrija tat-tiġieġa u l-ħela, rix, għadam, u ħmieġ, kokowek, affarijiet accessories. U literalment qed timmultiplika dik iċ-ċellola perfetta. Multiplication. Is-sors li qed ittija bħala conversion ratio huwa aħjar. Jiġifieri jekk tiġi tittija 10 kilos biex tgħix ħajta kollha, l-istess volum ta' tiġi tittija għasax ovvja hemm m'hemmx ġiri, m'hemmx modifikazzjoni, m'hemmx ħalat enerġija, m'hemmx għadam, m'hemmx rix, sewwa, u qed issir il-multiplikazzjoni. Issa. Jien naħseb li inti jekk qed tikol laqwa fost laqwa huwa l-aħjar. Naħseb. Però għadu ma wasalx hemm barra l-oġġett għax ix-xjenza għadha għolja ħafna. L-ewwel darba nagħmlu chicken nugget kienet tiswa pereżempju 10,000 euro chicken nugget. Illum saret tiswa $100. Nagħmelek ma' kif tiġi ratio ma' l-ikel normali, in-nies mhux ħajamlu l-għażla. U imħatra peress li artificial u lab grown sa tkun iktar available u iktar effiċjenti. U at the end of the day, dik jaraw in-nies, hemmhekk kumbat mhux jinsew l-agrikoltura, l-bidwi Ma r-raħħal. x'garanzija għandek li dejjem hija mill-aqwa selezzjoni? Ħanidikala, għax inti l-investiment huwa darba. U inti meta ħadd investi l-ewwel darba bħalma għamlu ta' qabelna bil-qamħ. Di xorta artificial selection. Inti ma qbilekx qed tinvesti dak il-biljuni kollha u tibda btiġi ġa ħażina. Tifhem? Issa, il-ġisem tagħna hemm il-mistoqsija huwa magħmul biex jiekol dejjem il-perfett. Jista' jkun li l-ġisem tagħna mdorri li darba kultant irid taqliba tajjeb u naqra aħjar u inqas id-diversità. Misteru, mhux misteru, irridu nkunu nafu. Diki, kont ġejja lija. Inti tagħmel dawn il-genetically modified organisms jew lab meat jew xi ħaġa from scratch. Sawa. Tintuża kimika jew kollox naturali jintuża? Mela, jintuża kimika jekk ma jintużax affarijiet naturali. Fil-lab meats fil-bidu kienu jsiru testijiet għax ħafna miċċelli ma kienux kapaċi jgħixu mingħajr il-host kollu. Sawa? U hemmhekk kienu jsiru tip ta' synthesis artifiċjali biex jimmimikjaw
il-post tal-qalb, il-post tal-kliwi u affaritek. Ġivi, emmek żgurja sintetik, mux forsi. Ġifiri, għax għalhekk qed ngħidu l-idea hija tajba li inti tieħu ċelloli minn annimali ħajjin imma mbagħad biex iżommhom għaddejjin. U da kemm x'garanzija għandna. Step li qbist. Eħe. U d-importanti ħafna. Il-lab meat illum tant sar effiċjenti li mhux qed jaħdmu jemetlek l-aqwa ċellola tal-aqwa tiġieġa immorru step oltre. Issa qabdu dik l-aqwa ċellola tal-aqwa tiġieġa u għamlu la gene editing li m'għandha bżonn xejn. M'għandi bżonn konnessjoni mal-qalb mal-fwida allura issa ġieta għas għandha bżonn affarijiet artifiċjali saret organizmu għalih. Ma biex ħolquha dik il-ġin ma jfissirx li jkunu modifikaw anka bil-kimika in its first phase. Modifikaw il-genes. Minn xiex? Il-genes. Minn xiex? Ħanispjega l-genes vera. Ġivi, jekk inti taf li kif ngħidu, ngħidu ħadu ċellola mis-saba qed nivvintaw. Iċ-ċellola tas-saba biex tibqa' ħajja jrid ikollha konnessjoni mal-qalb mal-fwid. Ekku. Huma llum għandhom teknoloġija li dik iċ-ċellola ġofija tfewla u xelula biex niftehmu li hi m'għandha bżonn xejn. Ġifi mhux żidu l-kimiki hawn gene modification ġofija stess. Ġi qed nilagħbu. Minti meta. U jien dak li inkwetani. U mbagħad għandek aspett ieħor. Lilek li naf dak bħala xjentist, naf li għandek intenzjoni tajba. Fej taf kif dak il-lab meat ħajaħdem fuqi jekk ix-xjenza hija ħajja u inti qed tiddokumenta as we go along. Fej taf jekk minn hawn 10 snin oħra se jkollna reperkussjoni. Arnold ma jagħmillu xejn u Stef jagħmilha. Mhux hekk. Le, isma' u li oġġeġ ġdid dejjem hemm repercussion. Da bħal meta sempliċi ħamurbot. Meta jidħol daħal is-sushi għal Malta, meta daħal iċ-Chinese u l-Indjan u da, hawn ma jaqbilx miegħu. Sawa, meta inti mur holiday l-Indja. Tad-datta ma' żmien, però l-ilma ħajħassrek fil-bidu, l-ikel sa jġibek ħajkissillek imsarnek għax inti m'intix għad-data tal-ambjent. Issa daw tinsid daw tantu ma' high-tech li għamluh probably universal adaptable, bħal universal charge. Issa aħna universal people. Jiena ħatħallatni ma' xatt Azjatiku meta jiena anka noqgħod f'post li għandu li hu ġeografikament differenti, jiġifieri dawn huma il-mistoqsijiet li wieħed jagħmel. Hemm ħafna mistoqsijiet u dejjem nemmen jiena ma nemmenx li tibbenja qatt. Li tibbenja ħażin. Għax li tibbenja. Le ma tibbenjax, imma li tħalli l-għażla il-nies jażlu. B'edukazzjoni. Ekku. Li ngħid ma missiex dik. La sens. On which ground? On which ground? Eżatt. Importanti l-edukazzjoni. Di bħalma di mhux bħal li kelbis, di bħalma jiddispjaċini għal poplu bravo tagħna li da s-sekli kollha taħdaw il-da imma l-lum il-ġurnata sar ignorant u minni sawtu jċabċab u jgħidlu grazzi. Ġivi mistħija li jimmalti minn dak il-settur. Ġivi li inti bajnek maluqin, per eżempju, għatma jnexxili jaffettwaw l-influencers. Dili għax der Arnold għax popolari ħdej fl-xkun. Ma tagħmilx differenza jekk der Ġanna u Peppa, tittamel il-homework tiegħek u tittażel u tittażel. Issa jekk jiena għad għandi l-opportunità li nikol tiġiġa sana, imrobbija fil-ġnien tiegħek, go ahead. Però irridu nkunu realistiċi fej sejrin li dawn l-affarijiet se jitlu parti integrali ta' bħal minnu kontra t-tabib, u minnu kontra l-mediċini, u minnu kontra il-terapiji li jużaw illum. Ma nistawx ma nammettux li ngħixu kemm ngħixu ħżien għallum, li ma żidniex il-ħajja tal-bniedem, il-longevity. Issa hawnhekk ma naqbilx. Stenna, issa jekk inti mhux qed ngħidu mhux tgħix teżisti. Different. Ekku. Le, teżisti. Longevity ma jfissirx li tgħix. Għaw ħafna blue zones fid-dinja fejn in-nies għandhom longevity imma skont kif jgħixu. Jużaw affarijiet naturali, ma tarhomx ibabsu man-natura, is-sorrajt ikun hemm selection illi ġiet. Imma xorta nemmen li hemm differenza. Jiġifieri li tajt in-nies qed jgħixu iktar skont kif qed jgħixu. Ħafna, imma diżhom moħħok ġas Stef. Id-dinja ideali hija li jkun hemm. Inti meta mmorna pajjiżi li hemm miljun ruħ jgħixu f'daqs ta' sqallija.
hija d-dinja ideali. Ġifieri x'ħan ngħidu hawnhekk 10,000 nies jistgħu jibqgħu fid-dinja l-bqija l-oħrajn nixkanawhom? Le, Ma tistax. żgur li le. Sewa. Allura, jekk aħna ħanibqgħu humane, empathy u ħafna affarijiet oħra, u ħanibqgħu nikbru bħala numru, irdu nadattaw għal konsegwenzi li jikber dak in-numru. Ekku. Sewa? Ġifieri jekk hemm gżira li għandha 10,000 ruħ għal kobor ta' sqallija, ma daw jistgħu jibqgħu jgħixu bit-tiġieġ, bil-farming, kuħadd għandu l-peċ tiegħu bħal meta Malta kienet fi żmien in-nanni tagħna. Imma llum kemm minna jaffordjaw iżommu tiġieġ għad-dar. Però jiena taf x'ngħid ukoll u naħseb hawnhekk it-telespettaturi speċjalment li jsegwu dan il-podcast naf li ħajaqblu miegħi illi s-sistema li tmexxina mhijiex friendly għal din is-sistema li 100%. jekk inti trid tinċentiva n-nies illi jkollhom ruqta, m'hemmx għalfejn għalqa, ruqard fejn inti tista' tkabbar ftit ta' dam, ftit ħjar, ftit jiġifieri. Mela, inti m'intix esperta fl-agrikoltura. Le. Ma toġbok. Kun onesta miegħi, qed nitkellmu 2026. Kieku jinqala xi ħaġa. L-agrikoltura li għandna bħalsa, il-peċis tal-art li għandna bħalsa, huma biżżejjed biex isostnu l-popolazzjoni li għandna bħalsa? Le, imma hemm ċertu informazzjoni ta' kif u tista' teduka ruħek ta' kif anke minn sempliċement gallerija f'pots tista' tkabbar il-ħxejjex tiegħek. Jkollok 10 qed jgħixu ġaflet? Le, mhux hekk. U kamra tas-sodda bejn. Le jiena qed ngħid għall-familji suppost. għax aħna sfortunatament is-sistema ekonomika li tħadnet biex l-ekonomija f'pajjiżna titjieb mhijiex dik ideali. Allura spiċċajna batejna aħna l-Maltin. Illum jeżistu biss appartamenti li bil-liġi għandek xaft, bil-liġi għandek gallerija li ma tistax tistreċċja ġafija. Jiġri ħafna nies dik il-gallerija kemm jonxu. M'għandhomx spazju għall-pjanti. Il-ħajja tal-lum. Il-ħajja tal-lum il-mara qasat il-mara u r-raġel insomma. Fadallhom ċans joqogħdu jħawlu d-dar u jilabu il-ke. Għamejnijom xi ħaġa oħra. Għamejnijom bil-medja, għamejnijom b'Netflix u b'affarijiet kollha l-oħra. Jiena minn sħabi kollha li jaħdmu miegħi, jiena l-bniedem stramp li għadni immur sala li by the way nikrija għax m'għandix tiegħi. U mmur noħseb il-ħmara fil-għaxija u niġġiġġejja mal-hemm u rabbi l-asafar u rabbi l-insetti u affarijiet minn daw. Imma l-istramp, tifhem, ir-raħħala stess jgħidulek kif qars il-mentalità. L-ibnek jista' jkun ma jiġix l-għalqa. ħajaqbad karriera differenti, ħaqbad l-aħjar. Jekk għandi plot li nistennija. Xogħol ta' tbatija. Xogħol ta' tbatija u ma jiswa xejn. Ir-raba dejjem ir-raba. Jgħiduha fil-Malti sewa. Apparti li il-bidwi ma jkunx irid it-tifel jersaq lejn l-għalqa għaliex huwa xogħol ta' qiebes. Apparti hekk irrid ilaħħaq ma' soċjetà finanzjarjament ukoll. L-inċentivi wkoll jiena naf min jaħdem f'da settur. L-inċentivi għall-agrikoltura jibdew biħsib tajjeb imma ukoll gwidati ħażin. Sewa. U inti fl-imsens ngħidu jien nixtieq immur raħħal. Ma naffordjax. Inti fl-imsens illum bniedem jista' jixtri biċ-ċart nofs tomna anke inqas 200-300,000 biex meta ħaġġibhom daw bil-ful u bil-kaboċċi u bil-la. Min illum jiflaħ jixtri, tant ħanilek għal xi jixtru l-Maltin illum u minni timerini. Tant aħna mdajqin, tant għandna depression irridu nistrieħu mill-istress l għandna u hemm min li jixtri biċ-ċart biex imur hemm għal barbecues u l-picnics biex jinqata' min-nies u xorta ma jirnexxilux, qed tifhem? U ma tneħx tort. Ġifieri Malta fejn jidħol l-ikel self-sustainability zero. Ġifieri u dirajnija. Meta laqtitna l-Covid hawn Malta, ġifieri, in-nies twerru għax is-supermarkets batlu f'sekonda. Ġifieri, m'hawn xejn sostenibbli, m'hawn xejn li tista' tgħid tibqa' għaddej sakemm. Ġifieri aħna vera qegħdin jien aħna aqwa minn farm tat-tiġiġ qegħdin. Sid il-farm tat-tiġiġ huwa l-alla tat-tiġiġ. Dak iddeċidi li jitfid-dawl u ma jasaqx ġimgħa hemm isib kollox mejjed. Sewa. U aħna ġifieri t-tiġiġa m'għandix dak il-power bħal tiġiġa li qiegħda free range li ma jekk ma jiġix sida tgħidlu tiġix noqgħod innaqqar mhux xorta. U aħna stess il-poplu tagħna
tant ippakjajneħ sardines, tant għamilneħ artifiċjali, tant kollox tu push of a button, ġibni ħażin biżejjed li domestikajnieħ. Bħalma l-annimali domestiċi ġew jiddependu minna, kelb jekk ma teħxi kol ma jxaqbat jagħmel, miskin, għax darja. U l-poplu ġiek, il-poplu ġiġi, m'għandix għajnuna mill-gvern, m'għandix għajnuna mill-soċjetà, mela ħanaħdem dil-biċċalqa biex ngħix. Min ġabu hekk il-poplu? Taħseb li din hija aġenda? Ma din mhix aġenda tal-gvern Malti da. Le. Din hija aġenda globali. Ġifri, taħseb li 100%. li jġibu komdu, għażien. U di, il-programm tiegħek xi kultant l-isem huwa misleading. Le. Ħanejlek għala. Misleading għax ma jarawx il-question mark. Iwa, għandek raġun, ħanejlek għala, għax il-bniedem, met inti bniedem, da bħalma bniedem ikun ġenju. Sawa? U jien naqbad un-label jaħ miġnu. Mela d-nis jarak miġnu, Einstein kien miġnu. Għal minn ma femux. Jien l-ewwel wieħed, issa taf kemm jħabib tiegħek, meta jgħid dal-titlu qed għaw fej sejra Stef. U taf li hemm ħafna fejt li ma naqblux inhu inti, ma naqblux għas sempliċi raġuni li jiena bniedem irrid ir-referenzi miktubin bil-facts u bil. Però fej dawn l-affarijiet inti abattu għedtom u jien jekk bniedem jiftaħ għajneħ u jara il-repetizzjoni tal-istorja, dejjem hekk. Issa, jista' jkun li min ivvintaħħom l-affarijiet, min ivvinta l-mobile ma kellux l-aġenda, min ivvinta l-mobile probabbli prova jagħmel ġid tal-umanità. Le jiena nemmen li l-intenzjoni tkun tajba ma mbagħad il-bniedem. Mbagħad ikun hemm minnu fuq biex jabbuża. Jara l-mobile li jgħid. Ħammorru fuq il-bidja nerġgħu. Li għajli minnu stupidu biżejjed biex bil-pestiċidi li kelli jrid jikollu stess. Ħanejlek għala. Naf li għax mhuwiex feasible u allura inti biex ikollok iktar prodotti xidbi għax jekk inti il-ħobża tiegħek ta' kuljum hija minn hemm. Għandek 100 miljun elf raġun, imma inti ma tirrealizzax li dak li qed biex qed tieklu. Jekk jien ngħidlek kelma ħażina kuljum, tant indara li ma tibqax ħażina. Le, ma il-velenu ma tibqax taraħ velenu. U tidraħ. Jien kont naħdem fil-manager tal-pesti, għadni naħdem fil-manager tal-pesti, u meta kont żgħar ma kontx daqshekk bil-għaqal, kont iktar jungle. Jien hemm ħafna fejt ma nxommux. U il-kimiki imbex bih u għad jgħidli ma nxommux. Daqs kemm tidrabi, Ma jfissirx mhux qed jagħmellek. U tgħallim tal U r-reperkussjoni tagħha kapaċi minn tixħa taraħ. Ma taraħ. Le diġà ġarabthom jiena, kont qedlek bronkiter fuq pneumonia, diġà ġarabthom u hemmhekk rabbejt laqal mbagħad. U llum il-ġurnata li jiena ma nagħmilx dak ix-xogħol imma jiena għand il-kumpaniji tiegħi, il-ħaddima tiegħi huwa minn trabi nibbuttaħħom isma' intom jien naf xi ġifieri ġarab minna ġifieri qis li tilbsu l-PPE u da u fissat fuq hekk jien illum il-ġurnata u nagħmel mezzu kolli nuża kimiki li ma nużax il-kimiki li kont nuża meta kont ma' ħadd ieħor u nuża kimiki li huma iktar safe. Safe għall-klijent u għall-annimali. Għall-annimali, għalhekk noħorġu ta' wilda u għall-ħaddiem tiegħi. Ġifieri imma issa, di li qed inti u jara kemm ħajamel frod biss. Hija l-istess distak bejn jekk irrabbi baqra jien ma noqtolix, però mmur nikol steak. Għax inti la ma tarax. Tagħmel id-distak. Hija ma at the end of the day taf illi jekk inti qed ikoll il-laħam taf il-laħam at least fih il-benefiċċju. Iwa. Imma li inti qed biex prodotti li taf illi ħatiklu taf xfih. Inti nsejt kemm dimmi li ħafna kemm it-tiġiġ kienu jippumpjaw bl-ilma u jippumpjaw U għadhom. imma l-lum iktar monitored. U daw il-fast food agencies ma għandhom farms privati m'hemmx aċċess għalihom min jaf xisi u dawk li tara xi jsiru wkoll jiena kont postijiet lokali. Tgħid jien qed nikol dawn l-affarijiet. Meta tara kif jiġu proċessati, l-iktar affarijiet ta' toma tajba li nieħdu kuljum huma l-iktar affarijiet proċessati magħmuli mill-lax tal-lax. Jiġifieri Jiena inti tafni li jiena mhux għax għandi kontra xjenza u xjentisti, anzi xjenza hija
sa mill-ħolqien tal-bniedem kien hemm il-quantum physics li huwa xjenza. Il-kurzità. Imma xjenza minn dejjem kienet teżisti, ġifieri anke qabel ma eżistejna aħna. Imma jien nemmen li l-intenzjoni ta' għalfejn isir oġġett ikun tajjeb, però ma nafdax il-reba tal-bniedem illi llum nara li tilef il-valuri u l-prinċipji tiegħu illi juża oġġett tajjeb biex dejjem jabbuża bih. Għalhekk hija importanti ħafna li l-leġislatura ma ssirx mill-politiċi Eżatt. u minn nies ta' aġenda spiritwali, reliġjużi, whatever, imma ssir minn nies ta' xjenza. Li mhumiex corrupted. Jien ma nitkellimx bħalek, jiena ngħid il-leġislatura għandha ssir minn kulħadd, minn nies ikkonċernati. Bilanċ. Da bħal ma jsir l-istatut ta' pajjiżna, għandek il-qorti, għandek il-pulizija, għandek il-politiċa biex tkun hemm il-bilanċ. Però, jekk taf il-leġislaturi jsiru mill-politiċi, ma jsirux mill-xjentisti, consultation. Għax imbagħad jidħol l-abbuż u jkun hemm ħafna amendments fil-politika ovvja u minn hawn tinħoloq il-biża' u għalhekk wasalna fejn wasalna għax hemm aġenda. Għax min imexxi intuħ il-poter. Inti ninsew li qed imexxi qed inħassu ħana. Huwa purtinar tagħna, jien purtinari ngħidilhom, public service. Ekku. Mindu sar Alla li għawil dara. Wieħed bħalek li biss iġlek u l-gravata qiegħed jippreżenta lilek. Sawa? Allura, kif jisbilanċja l-oġġett, titlef kollox. Li inti jimmiddemek, middem, għax smajt nannu kejt ħmerja u missier kejt ħmerja. Għax nirrepetu narrattiva. Hu l-valur, hu s-sugu, kif qed jaffettwak, u jekk inti vera bniedem responsabbli, għas tmur fuq kif qed jaffettwa lilek biss, tmur on the long term, on the long run. Aħna naraw 4 snin u nofs. Felezzjoni. 4 snin u nofs x'inhuma. 4 snin. Eżatt. Aqqas l-4 snin u nofs, aħna ħafna nies jaraw il-lifespan tagħhom. Kif ħat affettwa lili. U kultant aqqas jitru fil-mertu ta' x'ħaj jaffaċċjaw u lidhom fil-ġenerazzjonijiet li ġej qas il-lifespan għal 4 snin. Eżatt. Ekku. Però hija l-aġenda, hija aġenda sħiħa li għaddejja żmien illi llum il-ġurnata tista' tfittex fuqha u kollox di xi ħaġa li vera taffaxxinani. Kollox f'wiċċna qiegħed, l-informazzjoni hemm qiegħda trid inti ma tkunx tafa. L-ewwel semmejna x-xemx. Inti l-ewwel semmej din hija aġenda globali, naqbel miegħek 100%. Edna li ħan nitkellmu fuq ix-xemx. Il-gwerra birda illi ddeċidew li jagħmlu kontra x-xemx. Il-geosolar engineering. Ejja nispjegaw x'inhu geosolar engineering. Solar geoengineering, sorry. Mela, l-għalmet bis-saħħa tax-xjentisti nafu kif taħdem di u kif jekk hemm bżonn tikkontrollahha. Però id-differenza bej li qed nara u naqra mhix il-linja tiegħi bej il-politiċi u bej ix-xjentisti hija di. Il-politiċi jridu jużawha l-aġenda. Imma x-xjentisti irdu ħalluha as a last resort. Din għandha x'taqsam ħafna wkoll mal-climate change. Il-climate change hija vera għax hemm ħmerijiet hemm hija vera. Inti taħseb li hija vera? 100% hija vera. Għaliex? U ilgħu qabel il-bniedem il-climate change ilha għaddejja. Mhux evoluzzjoni, jekk kollox ma jekk kollox jevolvu, mhux anke il-klima tevolvi. Jekk jisplodu ġiex vulkani fid-dinja, jinħoloq climate change. Imma dan il-meteorita u għedet id-dinosauri kien climate change. Imma dan il-fass li qed jagħmlu li f'daqqa waħda tilħaq magħna. Di mhux gradwalment issir il-climate change. Gradwalment kien ħalluha naturali. Eżatt. Mela ħanejdek x'inhi l-istorja. L-istorja di. Aħna deħlina 6th mass extinction. Kien hawn 5 mass extinctions fid-dinja, kien hawn minnhom saru minn ġod-dinja stess, splodew il-vulkani, kontaminaw id-dinja meta kienet qed tissetilja d-dinja, meteorita waqgħet insemmiha ħafna l-iktar waħda popolari li qerdet id-dinożawri u ta' ċans ħajja oħra tikber u ġejna aħna l-ikbar żball li ħaġġar. Insomma, u mbagħad is-6th mass extinction hija human induced. Mela, sa 30,000 sena ilu kien hawn il-climate change li beda tisħon id-dinja, ċertu annimali tal-kasħa tas-silġ bdew jaraw għal ma jistgħux da u jew inqerdu jew immodifikaw ruħhom għall-annimali tal-lum.
Saw palma nsemmu l-popol, dejjem nsemmi l-popolari biex il-pubbliku jifhem u l-mammaws, u l-rhinos u daw ħafna. Però issa ġara waħda, tant qiegħda tinbidel malajr id-dinja li qed nitkellmu pereżempju tgħidlu huwa 1 degree tagħmel effett kbir. Li l-annimali qabel kienu meta jiġi xi ħaġa tihom ċans jimmodifikaw ruhom bil-mod jaddattaw. Issa tant qed tiġri malajr ħaġa li m'hawn xejn secure, meta nitkellem miet ta' snin mhux qed nitkellem ħafna. Mit-sen ilu kien hawn semmejtilek il-passenger pigeon kemm il-darba. Il-passenger pigeon tant kien hawn minna li jekk tinqabad taħt sħaba taħta għandek jumejn ma tarax ix-xemx. Għaddejjin. Finqas minn mit-sena nqerdet. Imma nqerdet mhux għax qerda l-bniedem. Kemm spara fuqha qatilha. Ġifri mhux. Ġifri bniedem kapaċi jbiddel kollox. Iva, mela naħseb għalhekk qed induced inti. Human induced. Human 6 ma 6. Għax qed jindaħal il-bniedem. Mhux għax in-natura qed ġabed din il-climate change għax qed nirrovinaw aħna. Ma aħna x'inhu jiġri? Aħna qegħdin insaħħnu d-dinja bl-attivitajiet tagħna. U s-sħana ma taħrabx mid-dinja. U tibqa' ddur qed jisħnu l-ice caps u x'naf jien u tiela t-temperatura. Daħan patchwork qed jagħmel bniedem. Mela qed tisħon id-dinja. Meta qed tisħon id-dinja, l-ambjent qed jinbidel. Anka Malta, l-età tagħna qed naraw bidliet minn staġunali ieħor differenti ħafna. Issa, il-bniedem bħalma fl-80s bida qed tkun maw bl-aerosols u f'daqqa waħda qatawhom u toqof l-ozone layer. L-ozone layer rajna l-bidla. Issa qed jinkwieta mod ieħor li xorta qegħdin intallaw ċertu temperaturi oħra. U bħas-soltu jipprova jagħmel patchwork. U l-patchwork hija tas-solar engineering. Sawa? Però di tant mhix tested li anka theoretically tidher fixi, tidher mhux ta' min tabbuża minnha. Fim sens. Ġifieri, mela, jekk vera għandna post li għandu bżonn naqra qed ngħidu għalhekk qedlek il-politiċi qed jitfgħu hemm bla doċċ u min jaf x'inhu għaddej. Il-politiċi mhux jitfgħu hemm qed jużawha għall-aġenda tagħhom. Li hija ħażina. Żgur. Imma x-xjentisti jafu li hija possibbli però qegħdin janalizzaw. Għadhom qed jistudjaw allura ħajħallu last resort, għadu tila l-istudju. Mela ngħidu last resort għandek post li bil-fors titnaqqas il-qawwa tax-xemx. Ti taħdem billi titfa' ċertu phosphates fl-ajru, ċertu aluminium fl-ajru u affarijiet. Barium. Li daw jirriflettu ir-raġġi tax-xemx lura. Mhux kollox parti. Eżatt. Però l-effett ta' dawn l-affarijiet fl-arja għadna rridu nistudjawhom. Mela allura għawek għandek bilanċ fej ħat istudja, ħat il-lab bil-ħajja tal-bniedem. Sewa? Dawnu mal-famużi chemtrails illi naraw fl-ajru fil-ħodu. Issa, jekk hemm individwu li ħanajatlu Hitler, għax kullhom sabiħ, li fibni, li qed jitfaħħom daw b'aġenda li inaqqas ix-xemx, jikkontamina il-bniedem mingħajr ix-xemx mhux xejn. Bħal ħafna, mhix il-bniedem biss anke l-pjanti mill-ewwel jiruk. Il-produce li niklu aħna jridu x-xemx. Kollox, anka aħna kif toħroġ naqgħod ix-xemmex u da, tieħu r-ruħ. X'kafet l-kwarta minna depressati, għax qegħdin f'kantuniera, sejnek. Sewa, il-minuta li jintużaw babbusek, bħal daw kemm tris qed issemmi li dal-aħħar bis-saħħa tiegħek bdejt ninnotaħħom ħafna iktar. Dak huwa ħażin. Dada bħalma il-vaċċini mhux kollha ħżiena. Eżatt. Kien hemm vaċċini li salvaw popolazzjonijiet, però li issa l-vaċċini ġew qed jintużaw bħala arma. Għax jiena għalija irbatni kompalseri li l-ewwel wieħed l-aħħar vaċċin mhux ixrittu ħadtu bil-fors biex ma niġix ma nitjaġġab ġad il-ġebla, allura ħadtu biex insiefer u nibqa' niġru biex nagħmel għandi nagħmel. Ġew dik kienet riskju. Għax min jaf, xħattu maħħaċ, kem saret ta' malada ma kienemx testijiet ta' 10 snin ta' ftit xhur. U kienet test importanti ta' kif tikkontrolla l-bniedem. Kulħadd jaf għad l-ewwel ġurnata, li kbar imbeċilli jaf li hija kontrollu koll, sawa. Però ma tistax titfal vaċċin kollu ħażin. Le, ma tistax tinġeneralizza u titfal kulħadd fl-istess keffa. Da ħana ġana nagħmel full circle fuq tal-GMO u dan NGO, jien m'iniex kontrihom. U jien l-ewwel wieħed li nittestjahom kif il-lab meat jiġi available jien l-ewwel wieħed ħanqod niekol minnu biex nippruvaħ. Għax jiena bniedem hekk u l-ewwel ma testja fuqi. Però huwa ta' dannu kbir li bniedem
m'għandux għażla x'hemm ġal pastizz. Għax li inti neħħejt li choice, li inti neħħejt li l-għażla li jiena nkun naf l-ingredienti tiegħi, jien l-ewwel li nħobb jiġri naqrahom l-ingredienti, mhux għax ħan nagħmel ħaġeb, sewwa, meta taqra l-ingredienti, taf li l-aqwa li ma nsemmix prodotti hawn, l-aqwa prodotti li ngħidulhom Maltin, sewwa, li trademark fihom il-GMOs. Aqbad immaġina u fihom il-GMOs, kollha kemm huma. U hemm miktub. Jiġifieri Kif tkun miktub? Kollok miktub GMO? Ġifri fuq il-ġbejna pereżempju hemm GMO? Ja, ġbejna taf li ma mmissomx. Ġbejna tista' tkun naturali għax hija litil għalija. Però l-affaj il-junk food, ħajdu l-junk food. Li t-tfal ħobbu jieklu. Għalla ma semmux dikti. Kull forma ta' snacks. Fihom il-GMOs. U hemm miktub. Ma marufin ukoll huma ħażina s-saħħa. Però għad għandi dritt. Lit-tifla tiegħi ngħidilha bit-tfal jew jien. Da mux ħammissu, għax fih GMO. Jien, nemmen li fih GMO. Fil-fat, kont ġibni għal-mistoqsi oħra li kelli nsaqsik. Ħataddi liġi dal-waqt, qed jiddiskutuha fl-Unjoni Ewropea, fejn l-businessman mux ħajkollu, mux ħajkun jista bil-fors jekk irid iwaħħal it-tikketta bl-ingredienti, x'int semmejt l-ingredienti. Dawn iridu jaħbu. Jekk jiex GMO, jekk jiex NGT, inti ma tkunx taf x'inti tiekol. Taqbel maħħadi? Ma biex 100%. Ma daw sejn bil-kontra. Ftit snin ilu bdejna nibbuttaw b'saħħa x'inhu organic u x'mhuwiex. Eżatt. Issa ħammorru bil-kontra li ħalla ta' ballata jiġi xiġi. Mela qed li jien bħala konsumatur għandi dritt inkun naf x'qed nixtri. Eżatt. Nifqu 100%. Sissa huwa bid-dritt li inti tkun taf anke l-prodott tal-annimal minn fejn ġej u anke l-annimal tiegħek xiekol. Ekku. Li inti tiġi jiena li dik hija dritt fundamentali tal-bniedem li għandu jkun jaf ħalli tbiħlu l-valenu, beħħulu l-valenu, imma jaf li imma d-deċiżjoni jkun ħadaw. D-deċiżjoni tiegħu jekk ikolx lebmejt ta' kapaċi daw in-nies li huma pro-animals jgħidu jien ma rridx inkun parti mill-moħqija tal-annimali. Naħni koll il-lebmit. Jieħed minnhom. Jiena inħossni egoist. Lesta li nagħmilha jiena dik ukoll pereżempju. Li issa mhux qed nitlu fil-kunċett ta' jekk mhux tajjeb ħażin. Ekku. Imma aħna tkun għaddej tiġi tifraħ big-gidja u moża u baqra tifqalek qalbek u mbagħad naf li kwarta wara ħan ikol il-sejjita. Dik hija xi ħaġa kontrija jien, imma jiena nagħmel 1+1, għaw min jiddistakka kapaċi kif ipoġġi fuq il-mejda u jarastek ma jgħidx li dik hija baqra. Jiena minix, jiena nimmaġina ħalli x'kienet, u mbagħad ovvja jien l-ewwel wieħed li nħobbu li laħam ta' vjeru. Jiġifieri u għadna minn aħniex dak il-livell ngħidu l-verità kemm għamlu daw il-burgers bis-soja u hekk tajbin. Imma xorta at the end of the day m'għandux dik il-ħaġa. Le, mhix tixti koll laħam xorta. U ejja nammettu il-laħam fil-benefiċċju għall-bniedem. Aħna minn żmien il-qedem konna karnivori. Aħna omnivori. Omnivori, eżatt, imma niklu għax jukol kollox. U koll li aħna omnivori. Għandna snin adattati biex nċartu l-laħam, maħniex karnivori li karnivori. Laħam biss, staw niklu ħaxix. Għalhekk għandna bżonn il-fibra. Eżatt. Aħna bħal orsijiet. Ekku. Ġifieri, imma mal-intelligenza li għandna u mad-diżastri li qed nagħmlu, mal-affarijiet artifiċjali li qed nagħmlu, jiġu ċertu responsabiltajiet. Da jiġu issa ħana ngħidu kollox imur wartu żgħar biex nkun ngħidu ċar. Jekk aħna ddeċidu kulħadd li jibda jkoll il-lebmejt, se jqala diżastru ieħor. Id-diżastru li l-ekonomija tal-agrikoltura sa għal wiċċa. Ħafna mir-razzes li vvinta l-bniedem se jispiċċa l-funzjoni tagħhom u jispiċċaw. Da bħalma jien dejjem nitkellem fuq ir-razzes Maltin. Spiċċa r-rol tal-gendus qed inżommuh bħala decoration. Spiċċa l-ħmar Malti, ġifieri fil-kodba tiegħi jibqgħu jeżistu daw, ġifieri jekk ma żommux bħala hobby, u meħaj kemm hawn nies jaffordjaw Malta jżommu baqra bħala hobby. Xi spejjeż fiha biex iżomma. Ġifieri dan il-bilanċ għandu jkun hemm. Għandu jkun hemm il-bilanċ, l-availability, it-transparency, bħala bniedem nistgħu nivvintaw, erba' ieħor jistgħu jivvintaw pirmla li tikolha u tagħmel ġurnata ma tikolx. Jilla wieħed li noħodha x'in tant jien biżi. Diġà ruħi. Għaw melejt minn fejn għax hija artifiċjali u fl-aħħar mill-aħħar nemmen li dak kollu li huwa artifiċjali mhuwiex għall-benessere tal-bniedem. Hemm l-għażla. Imma il-bniedem jażel li jrid. Bniedem dejjem għażel tajjeb ħażin. Imma lanqas informed decision. Informed decision.
L-aħħar mistoqsija. Kompli. Taħseb imma illi l-bniedem qed jagħmilha ta' Alla u qed jindaħal iżejjed lin-natura. Mela. Il-kelma. Twiġibnix ta' xjentist issa. Wiġibni holistikament. Alright, mela, jiena kelma ma tantx ħobb nużaħħa għatej. Qed hekk għax qed li jekk inti. Tal-kmini qed li tilabuha Alla. Ejwa. Jiġifieri Alla fis-sens bħala xi ħadd taqwa minn kulħadd. Mela, il-bniedem iddistakka minn-natura. Il-bniedem U diġajja downfall dik. diġà. Mela naqblu 100%. U bit-teknoloġija tal-lum qed jiddistakka wkoll milli jkun bniedem. Naqbel miegħu. L-unità qed tispiċċa, l-empati qed tispiċċa, inti bniedem jekk id-dar jgħix waħdu. Jiġifieri mhux ikun krudili imma tant. Bniedem jista' jġib bniedem ieħor mostru. Ejwa. Ġifi aħna l-unika speċi fid-dinja li nistgħu nagħmlu dawn l-atroċitajiet. Rajnihom isiru, rajna anka nies iduru f'mostri għall-gwerra. U ma tallimniex. Ma tallimniex le. It-tieni gwerra dinija kull 80 sena ta' għataw nies ħajjin minnha. Jiġifieri hemm il-videos hemm kollox. Il-bniedem għalhekk hemm il-liġijiet jekk mhux se jara long term, mhux ħajinvesti, jien nxibdaw iż-żewġ liġijiet. Jiena għalija nammira bniedem, u għawek anka il-min tammira tagħmel differenza kbira. Jien nammira dak il-raġel li ħawel siġra u jaf li mhux ħajgawdija id-del tagħha. Eżatt. Dak huwa bniedem fuq il-bniedem. Naqbel miegħek. U nammira wkoll dawk in-nies li jbidlu l-min imexxu, daqskemm ibidlu l-ħrieqi. Għax fil-verita kollha minn ieħor. Dawk, jekk inti timxi b'dawk il-ġiġi affarijiet u l-ħadd ieħor titrattaħ bħalma trid kif tridu jitratta lilek, m'għandekx bżonn la miljun komandament, la miljun liġi u xejn, għax inti qatt minti ħadd tagħmel lilek ħsara lilek innifsek intenzjonalment sakemm qiegħed mentalment mhux ħażin. U jiena se nsaqsi kif insaqsi s-soltu. Taħsbu li hemm aġenda titkellmu fuqha jew jekk titkellmu fuqha tibżgħu li jgħajrukom conspiracy theorists?